Fil-jum dinji għal-vista, riċerkaturi fl-Università ta' Malta u oftalmologi mill-Isptar Mater Dei ħabbru li b'investiment ta' 132,000 euro se jagħmlu studju konġunt fost 2,000 persuna bejn 50 u 80 sena. Studju li mistennija tistampa dwar il-Mart tal-għajnejn f'Malta u se jaġġorna riċerka li saret 30 sena ilu minn Dr. John Kakija dwar l-aktar kawżi komuni li jaffettwaw il-vista. Dan qed isir biex titqajjem kuxjenza dwar il-prevenzjoni tal-Mart li jista' jikkawża nuqqas ta' dawl. Wieħed mill-imħuħ wara l-proġett, il-konsulent oftalmologu Francis Carbonaro spjega kif l-istudju qed isir biex fost l-oħrajn pajjiżna jkun jista' jantiċipa bidla fl-ammont ta' kundizzjonijiet fl-għajnejn bħal katarretti fis-snin li ġejjin. Qed nagħmlu da stadi biex naraw kemm għandna Malta. Jekk tqis li pereżempju operations tal-katarretti hawnhekk Mater Dei nagħmlu iktar minn 3,000 sena, issa jekk inkunu nafu kemm hemm minn dawn il-katarretti, jew kemm ħajkolna tagħmel pereżempju minn dal-żgħar inkunu nafu kemm ħajkolna 5, 10, 15 years oħra, dan huwa importanti ħafna biex nippjanaw il-public health planning tal-pajjiż. Mr. Carbonaro fisser li l-istudju se jitmexxa minn Dr. David Aġus u se jidħol f'ħafna dettal dwar l-istil tal-ħajja tal-persuna sabiex jiġi stabbilit jekk il-persuna għandix xi mart fl-għajnejn jew jekk tinsabx f'xi riskju. Dawn nies jitlu għandna questionnaires biex nsaqsuhom ħafna domandi fuq ħafna affarijiet, xogħol, mediċini li jieħdu, dieta, etc. U nagħmlu testijiet tal-għajnejn, nieħdu ritratti tal-għajnejn, nagħmlu measurements pereżempju tal-pressjoni, tal-nuċċali dawn l-affarijiet, u mbagħad nieħdu swab għall-ġenetika wkoll. So aħna minn dan l-istadja hemm ċans li nsibu anke mart li dawn nies ma jkunux jafu li jkollhom. Il-konsulent ħeġġeġ lil dawk li se jirċievu l-istedina biex jattendu għal dan it-test. Jekk aħna nċemplulkom, jekk tistgħu tagħmlu ħiltkom biex titlu tagħmlu dawn l-istadji. Kull ma jkun kważi nofsija minn ħin tagħkom ħajkollna parking hawnhekk l-isptar ħajkollkom daw il-vouchers li ħantukom, so inħeġġiġkom li jekk inċemplulkom tiġu. L-istudju huwa ffinanzjat mit-Trust tar-Riċerka, l-Innovazzjoni u l-Iżvilupp fih dan l-Università ta' Malta u l-Malta Community Chest Fund. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.